43 kantan mill-Kor Jubilite Deo telgħu il-Vatikan biex jikkompetu ma' 22 kor minn madwar id-dinja f'konkors ta' mużika sagra. Il-kor rebaħ żewġ midalji tal-fidda fiż-żewġ kategoriji li kompeta fihom, jiġifieri fil-mużika sagra kappella u mużika sagra kontemporanja. Kienet esperjenza mill-isbaħ dik li għadda minna l-kor meta kellu l-opportunità ikanta fil-Bażilika ta' San Pietru. Christopher Muscat, il-ilu għal daw l-aħħar 8 snin imexxi l-Kor Jubilte Deo, sqar li sabiħ ta' dan il-kor u li laqqa persuni minn kull aspett tal-ħajja. L-età tal-persuni fil-kor tvarja bejn 15 u 78 sena. Niġu minn kull strata tas-soċjetà, hemm minnu ners, hemm minnu bankier, hemm minnu għadu student, hemm minnu pensjonant u s-sabiħ li tuża it-tajjeb ta' kulħadd. Kien evidenti li l-membri tal-kor ma kienux qed jistennew li jiġu milquha b'daqshekk briju fl-ajruport internazzjonali ta' Malta, lanqas ma kienu qed jistennew illi jkollhom suċċess daqshekk kbir. Ngħidlek id-dritt ma stennejx assolutament, aħna kienet l-ewwel avventura tagħna, tlajna bħala esperiment, m'għandix dubju li għamilni 4 flimkien veru ħadna pjaċir. U dan wassalna biex inqudiem nitilgħu nipprovaw nitilgħu tarġa oħra u nġibu riżultati aħjar milli ġibna din id-darba. Staqsejna lil tifla xkejkna x'kienet ser tgħid lill-missiera malli taraħ. I missed you. Il-kor mistenni jtella kunċert flimkien mal-Orkestra Fil-Armonika Nazzjonali lejn l-aħħar ta' din is-sena.